Għal sena oħra l-ikla tal-Milied ta' Caritas laqgħet numru kbir ta' persuni li jew ma jaffordjawx isajru ikla għal dan il-jum jew jgħixu f'solitudni. Dik tal-2019 kienet il-5 sena li fiha ġiet organizzata din l-ikla u sfortunatament in-numru żdied mis-snin passati. Iżda mhux kulħadd japprezza kemm din l-ikla tirrikjedi xogħol, mhux biss minn ġimgħat qabel l-ikla iżda wkoll għadha f'dak li għandu x'jaqsam mat-tindif. Dwar dan tispjega aħjar l-uffiċjal tar-relazzjonijiet pubbliċi u fundraising Marika Kassar. Tirrikjedi ħafna xogħol li jkun ilu li beda minn xhur mhux ħażin, jiġifieri aħna nitbissmu meta jkollok persuni lejlet il-milied u jgħidulek isma' nista' niġi għada ngħin fl-ikla tara l-ewwel nett kemm hawn nies altruisti li jaħsbu li jistgħu jmorru jgħinu, ma ovvjament aħna x-xogħol anke mal-volontira jkun ilu li beda minn ħafna ġimgħat qabel. Ikompli tgħidilna xi tfisser għal Caritas l-għajnuna tal-volontiera li ddeċidew li jtulqu ftit minn mal-qraba tagħhom biex iferħu lil dawk li jinsabu f'solitudni. Minn ħafna qabel kellna ngħidu sma' lħaqna n-numru ta' persuni li għandna bżonn biex jgħinu. U kien hemm min beda jgħidilna m'għandkom bżonn xi ħaġa oħra u kif jiġri dejjem inti l-post trid tarmaħ u wkoll illum l-għada li qomna wara l-ikla l-kurja tkun, ġifieri tista' timmaġina wara ikla ta' 10 min nies, aħseb wara ikla ta' 600 ruħ. U bdejna ngħidu hekk kien verament tixtieq tgħinna imma l-għada ħajkonna bżonn nsellem lill-volontiera kollha ma' dawk li ġew illum u ħallejna l-kurja spick and span kif tawilna, naħseb dawna wkoll ħaqhom min jinżel kappella li hom għax taw minn qalbhom mhux ġew gawdew dak li ħassejna imma ġew jaħslu, ġew inatfu, ġew biex nerġgħu nirritornaw il-post lura kif sibnieh. Marika qaltilna li din l-ikla tfisser ħafna għal dawk li jinsabu waħedhom f'dan il-jum. Is-sabiħ ta' din l-ikla u li tara dik is-sens sabiħ ta' għaqda aħna meta lestejna l-post il-kurja tal-2 biex tieqaf bil-vaganzi tagħha u l-arċisqof insellmu minn hawnhekk lill-isfiet tagħna kemm jospitaw dina l-ikla jagħti l-kurja f'idejn il-volontieri u l-istaff tal-Caritas biex jaredaw il-post u jilqa' lill-persuni l ġejjin għall-ikla. U meta lestejna lejlet il-Milied edna wow kemm ġi sabiħ il-post ma kien jonqos ovvjament dik xi ħaġa li ssaħnu li huma n-nies li jiġu jattendu. Iżda din l-ikla toffri ħafna iktar milli sempliċiment li ma tħallix dawn il-persuni waħedhom f'dan il-jum. Dana Caritas ukoll tużah bħala sens ta' outreach, jiġifieri inti jkollok persuni tant huma vulnerabbli li forsi ma jiġux għall-għajnuna, għandhom bżonn għajnuna ta' social worker u ma jiġux għandhom bżonn kif jistgħu jgħixu jimmaneġġjaw il-flus tagħhom aħjar u ma jiġux għall-għajnuna. Allura aħna jkollna anke volontiera fuq l-imwejjed li dawna jibdew jitkellmu man-nies li jkunu ġew għall-ikla u permezz ta' dawn il-volontiera anke nieħdu l-ismijiet ta' dawk li verament huma vulnerabbli inwedduhom li ħankomplu nsegwhom. Il-Caritas għandha diversi servizzi fejn noffru support il-persuni li jinsabu waħedhom inħeġġuhom jagħmlu kuntatt magħna. Sa dan it-tant diversi knejjes iddeċidew li jestendu l-idea tal-Caritas fil-lokalitajiet tagħhom biex jagħmlu l-istess inizjattiva residenti biex ma jkunux waħedhom fil-Milied.